Fil-qalba u fil-ħemda tal-belt tas-Siġġiewi, 5 anzjani nisa mimlijin ħajja se jirrakkontaw stejjer tal-passat fi produzzjoni teatrali. F'Hakkatajn hija produzzjoni teatrali li qed issir b'kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u d-Dipartiment tal-Anzjanità Attiva bħala parti minn riċerka ikbar li tinvolvi bosta pajjiżi. Dr. Isabel Gatt, il-produttur ta' Dram, spjegat li l-anzjani għandhom ħafna x'joffru lis-soċjetà u biex iħejju ruħhom bl-aħjar mod qed jagħmlu eżerċizzji tat-teatru u ta' ħsieb spiritwali. Ġbarna l-istejjer minnhom għall-iskript. Din importanti ħafna għax din ġifieri l-iskript huwa skript tagħhom inħoloq minnhom. Ovvjament imbagħad kellna kittieb scriptwriter Simon Bartolo li żewwaqhom vera sbieħ flimkien irnexxielu jagħmel ħaġa sħiħa. Gloria Kallus, waħda mill-anzjani li qiegħda tieħu sehem f'din il-produzzjoni, stqarret li dan id-dram taħħa l-opportunità li tiltaqa' man-nies u tintegra minkejja żmien diffiċli li għaddejjin minnu. Għamilt Facebook chat, appartu li niġu fil-ħodu namlu xi 3 sigħat 4 sigħat, nerġgħu namlu xi 3 sigħat oħra fil-għaxija fuq il-Facebook chat. Imma biex iktar nitalmuha, waħna we want to prove ourselves excellent. L-opportunità li jirritornaw fil-passat fisret ħafna l dawn anzjani u lil Gloria staqsejniha jekk tmurx lura kieku tista'. Le, qatt ma rrid nerġa' mmur lura lejn il-passat jiena. Il-bieraħ kien il-bieraħ, għada ma importanix, illum edanix. Il-motto tiegħi diki. Fost l-istejjer li semmew spikkat dik tal-għanja tal-banju. Doris Borch għaltilna li fl-antik in-nisa kienu jkantawa waqt li jaslu l-ħwejjeġ u ma naqsitx milli tkantanna biċċa mill-għanja li min jaf kemm ġabitilha memorji. Lajla lila, lajla lila, lajla lila, lajla lila, ħanina kemm int sabiħa u tbaħ minnek ma narax. Nixtieq li nbusek bewsa imma lissa ma nistax.